Jina Joey u l-lum ħankellinkom fuq fun facts. Joey Meyer għandu 10 snin. Ftit xhur biss wara li twilet il-ġenituri tiegħu bdew jinnotaw li ma bedix iċċaqlaq edeħ kif suppost. Beda jsofri minn attakki ta' epilessija. Ma' TVM News il-ġenituri stqarru li f'ċerti momenti binhom kienu jtuħ aktar minn 40 attakk fis-sija. Għamlu l-iktar testijiet u niftakar is-sibt kienu qalulna li kellu strok qabel ma twilet. Għattila ġifiri xi tfisser għal Joey di, x'ħaj jiġri l-qoddim. U niftakara ċara tgħidli ma nafx. Allura dak il-ħin il-ma nafx, alright. Mela mill-nissa għandna ħajja ġdida. Ta' sentejn il-ġenituri u binhom kellhom jitraw l-Ingilterra għal-intervent mediku diffiċli ħafna. F'din l-operazzjoni delikata ħafna, kif spjegaw it-tobba, ġi skonnettjat nofs moħ Joey. Minkejja kollox, ommu Mr. Joey affaċċjaw kuljum flimkien b'kuraġġ kbir u b'terapiji kuljum praċett. Minn dakinhar, it-terapiji ma wafqux. Jiena ħankun dejjem hemmat għad tista' nieqaf indoq, nieqaf imur fuq il-baħar, nħobb il-baħar, nħobb il-mużika. Mbagħad waqaf ta' żomm, min irid ikun għalih mhix id-dru li jien, jekk ħanneħħi kollox li jagħmel id-dru, jiena mhux se nkun għalih. Irridu neqpaw minn aħna u neħdu ħsieb lil nfusna bħala ġenituri għax aħna rridu nkunu għalihom. Jekk jien ħanħossni miżerja, jekk jien ħaniqaf indoq, jiena mhux se nkun kontent fajti. Il-messaġġ ta' Mr. Joey Meyer huwa ċar. Make things fun, anke t-terapiji li neħdu. Joey għallimna kif inħarsu lejn il-ħajja, għallimna l-valuri tal-ħajja x'inhuma. Jien eżempju u ġenituri bħalna mingħajr ma trid tagħmel changes fil-ħajja. Jien eżempju kelli xogħol li kien jirrikjedi safar, kien jirrikjedi ħafna ħinijiet twal, ħafna ħin moħħi fuq ix-xogħol, dak neħħejtu għax kif għadlek, il-ħin li qed intih irid ikun ħin ta' vera. Ma jridx ikun ħin li waqt li qed intiehlu moħħi qiegħed fuq xi ħaġa oħra. Tajjeb, ġifieri għallimni l-valuri tal-ħajja x'inhuma at the end of the day. Iċkejken ġew illum huwa wieħed mill-preżentaturi tal-programm ta' tfal Hey li xandar fuq TVM. U li s-support li għandi minnant il-bro u l-sister tijaj li saret il-mami. Għandi ħafna support minnom u jgħinuni l-eskola, għata jek ikolli bżon problema. Nejnom, għata etnati dan il-messaċ il-parents l-oħra, jek ikollhom bżon xaħġa, jgħinuhom.